Il-Kunsill ta' Ħattart kien u jibqa' kontra l-proġett ta' Centrelink. Is-Sindku ta' Ħattart għamel din l-istqarrija meta tkellem ma' Net News. Il-pożizzjoni ta' Ħattart tal-Kunsill bħalissa hija li vvota kontra dan il-proġett għas sempliċi raġuni ma ngħatajniex informazzjoni dak li tlabna bażikament meta l-Gvern qal li kienet laqgħa ta' konsultazzjoni ma kienet laqgħa ta' konsultazzjoni xejn issa kienet laqgħa ta' informazzjoni. Il-proġett Centrelink ħoloq l-akbar kontroversja fl-aħħar ġimgħat, l-aktar hekk kif mal-approvazzjoni tiegħu sar magħruf li se jkunu qed jitqaċċtu 549 siġra mit-toroq. Iżda din hi biss parti żgħira mill-ħerba ambjentali li mistenni ħalli dan il-proġett. Fil-fatt kemm il-Gvern kif ukoll l-Awtorità tal-Ippjanar naqsu milli jitkellmu dwar in-numru ta' siġar tal-frott li se jispiċċaw taħt il-Mannara u li x'aktarx huma mijiet. Li jfisser li fil-verità in-numru ta' siġar li se jispiċċaw minħabba dan il-proġett huwa ferm akbar. Madankollu jidher li din ir-realtà għadha ma waslitx għand il-Ministru jinborġ. In-nies li nara jiena fuq il-mezzi soċjali huma kuntenti bix-xogħlijiet. Fil-kummenti tiegħu is-Sindku Stefan Cordina tagħna verżjoni totalment opposta. Intqal ukoll li 85% tar-residenti huma favur il-proġett, jiena ma nafx minn fejn ġabu daw iċ-ċifri u ma nafx x'tip ta' mistoqsija saqsew. Staqsejna lill-Ministru jinborġ dwar in-numru preċiż ta' siġar li se jitqaċċtu. Iżda hu rreferina għad-dokument li ħarġet l-era, dokument li jelenka il-549 siġra u l-50,000 metru kwadru ta' art verġni. Meta mbagħad kwotajna dak li qal il-Professur Xerri, espert tal-kanċer, il-Ministru qalilna li dan l-espert tkellem hekk għax joqgħod qrib il-proġett. Iktar mu ħajżid il-karozzi, iktar ħajżidu l-emissjonijiet. Il-Professur Chris Xerri, professur fuq il-kanċer, konferma li fi żmien 11 sena l-sitwazzjoni ħatkun fermar milli llum anka propju minħabba dawn il-proġetti. Il-Professur Chris Xerri ovvjament nifhem u napprezza il-professjoni tiegħu għalkemm huwa resident primarjament ikkonċernat il-proġett ser isir quddiem ir-residenza tiegħu. Għandu kull dritt ukoll. Għandu kull dritt ukoll, bħal m'għandi kull dritt jiena li ġej f'dat bil-poplu sabiex nagħmel dan il-proġett. Intant il-medja soċjali fl-aħħar jiem kienet miżawda posts u kummenti ta' mijiet ta' persuni li jinsabu rrabjati ferm dwar dak li qed jiġri fil-pajjiż fejn jidħol tqaċċit ta' siġar. U l-ħadd li ġej mijiet ta' persuni mistennija jiltaqgħu fiż-żona tas-Centrelink fejn se jitqaċċtu s-siġar sabiex jintrabtu magħhom b'mod simboliku bi protesta għall-qerda tagħhom.